Ix-xeni li spikkaw fil-Belt Valletta jikkonfermaw kemm kien patri maħbub, arċisqof li ħalla marka fuq is-soċjetà tagħna, Dumnikan li jgħix il-vokazzjoni tiegħu bl-aqwa mod. Il-korteo funebri wasal quddiem il-Bażilika ta' San Dominku fil-Belt ftit wara l-4 ta' wara nofsinhar fejn ingħatat tislima xierqa l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona mill-familja Dumnikana. Imbagħad il-korteo għadda minn triq il-Merkanti, triq San Dominku, Pjazza San George lejn triq ir-Repubblika. Fejn wara il-korteo mexxi mill-Kapitlu Metropolitan wasal fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Bit-tebut jittieħed lejn l-oratorju tal-Konkatedral fejn l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna mexxa l-għasar li beda l-ħabta tal-5 ta' filgħaxija. L-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona kien espost tal-qima tal-pubbliku fl-oratorju bejn il-5:30 u 8:30 ta' filgħaxija fejn kien hemm ukoll il-ktieb tal-kondoljanzi. Apparti minn hekk ma nżul ix-xemx indaqqu l-qniepen fil-Knejjes kollha ta' Malta b'tislima lill-Arċisqof Emeritu jew Patri Pawl kif kien magħruf fost sħabu id-Dumnikani. Intant il-ġimgħa Monsinjur Cremona se jibqa' espost tal-pubbliku l-ġurnata kollha mid-9 ta' filgħodu sa 8:30 ta' filgħaxija. Dan fil-waqt li s-sibt il-funeral se jibda fid-9:30 ta' filgħodu. Il-bnadar fuq binjiet pubbliċi u ekleżjastiċi għandhom jittajru mezzasta matul il-ġurnata kollha.